Iżajja, kapitlu 43 kollu. Iżajja, il-profeta evanġeliku nsejħulu għaliex tant ħabbar dwar il-miġja tal-Messija. Iżajja 43. U issa hekk jgħid il-mulej dak li ħalqek u Ġakob u dak li sawrek u Iżrael. La tibżax. Għax jien fdejtek sejjaħtlek bismek inti tiegħek. Meta tgħaddi mill-ilmijiet jiena nkun miegħek fix-xmajjar ma jarfukx. Meta tgħaddi min-nar ma tinħaraqx lanqas il-fjamma ma taħarrek. Għax jien il-mulejla tiegħek il-qaddis ta' Iżrael, is-Salvatur tiegħek. Tajt l-Eġittu b'fidwa tiegħek l-Etjopja u seba' għalik. Għax inta għażiż f'għajnejja u mweġġaħ u jien inħobbok. Għalhekk jien natik irġiel flokok u popli minn flok ħajtek. La tibżax għax jien miegħek. Inġib li nislek mill-vant u mill-punent niġimek. Ngħid li tramuntana għati u l-nofsinhar la żommx ġib lill-uliedi mill-pod u lill-bniet tiegħi minn truf l-art. Lil kull wieħed jissemma bismi għax jien ħlaqtu għall-glorja tiegħi. Jien sawwartu iva jien għamiltu. Ġib in-nisomja għalkemm għandhom għajnejn u t-torox għalkemm għandhom id-dnejn. Ħajinġimgħu l-ġnus kollha f'daqqa u ħajinġabru l-popli min fosthom jista' ħabbar dan u jsemmawna taħbir ta' żminiju. Ħajġibu x-xhieda tagħhom biex ikunu ġustifikati. Jew ħajsimgħu u jgħidu sewwa. Intom x-xhieda tiegħi jgħid il-mulej, għaddej tiegħi li jiena ħtart biex tarfu temnuni u tifhmu li jiena hu qabli l-ebda Alla ma ssawwar. U lanqas ħadd ma jkun hemm warajja. Jien il-mulej u għajri m'hemmx Salvatur. Jien ħabbart u salvajt u għarraft meta ma kienx hemm Alla barrani fostkom. Għalhekk intom x-xhieda tiegħi jgħid il-mulej li jien Alla. Iva qabel ma kien il-jum jienu. U minn ida ħadd ma jeħles. Nagħmel u min jista' jreġġa' lura l-emir tiegħi. Hekk jgħid il-mulej il-ħellies tagħkom il-qaddis ta' Iżrael minħabba fikom jien nibgħat ladu kontra Babel u nniżżilhom kollha bħala maħrubin għall-Kaldin u l-ġfien tal-ferħ tagħhom. Jien il-mulej il-qaddis tagħkom il-ħallieq ta' Iżrael, is-sultan tagħkom. Hekk jgħid il-mulej li għamel triq fil-baħar u modija fil-mijiet qawwija li joħroġ il-mirkeb u żiemel eżerċtu ta' gwerrieri Albanin li jixtaħtu kollha f'daqqa mal-art u ma jqumux. Intfew, inħlew bħal ftira. La tiftakrux il-ġrajiet moddija u ġrajiet qodma la taħsbux fihom. Ara jien qiegħed nagħmel ħaġa ġdida. Issa se tinbet. Ma tintebħux fiha jien nagħmel ukoll triq fid-deżert u xmajjar fid-deżert. Il-bima tar-raba tweġġaħni ix-xakallu n-nam għax jien nagħti l-miet fix-xahar u xmajjar fid-deżert biex nisqi lill-poplu tiegħi il-maħtur tiegħi. Dal-poplu jien sawwart għalija u jxandar tifħir tiegħi. Iżda int lili ma sejħtlix Ġakob, anzi jgħid bija u Iżrael. Int ma ġibtlix in-naċ ta' offert maħluqin tiegħek u lanqas weġġaħtni bis-sakrifiċċji tiegħek. Jien ma qatx nabbik b'offert u lanqas għabbejtek għajjejtek bl-inċens. Bil-flus ma xtrajt li l-ebda qasba tal-fwieħa u lanqas xabbajtni b'xaħam is-sakrifiċċji tiegħek. Iżda bejtni bid-dubietek, għajjejtni biħtietek. Jien ħassar ħtietek minħabba fiha. Ma niftakarx dubietek. Fakkarni, ħanitlewmu flimkien. Ejt il-kawża tiegħek biex tkunu ġustifikat. L-ewwel missier tiegħek dineb u l-kellima tiegħek ixxewxu għalija. Għalhekk jien kasbart il-kbarat tas-santwarju u rħejt il-Ġakob għas-saħta u l-Iżrael għat-tajjib. Amen. L-ewwel segwejtu l-qari b'attenzjoni
huwa pass fejn il-mulej qiegħed jikkonforta ifarraġ lin-nies. Kienu għaddej minn żmien diffiċli u l-mulej permezz tal-profeta jibda biex jgħidulhom la tibżax, għax jiena fdejtek. Però 3 darbiet il-mulej jiddeskrivi lil nnifsu tul dan il-pass bħala il-qaddis ta' Iżrael. Infatti, jkollna nagħmlu daqsxejn statistika, Alla jirreferi għalih innifsu bħala l-qaddis wisq aktar minn kull ħaġa oħra. Alla ħanin huwa ġust, huwa mħabba, però matul l-iskrittura kollha kollha nodduha Alla jirreferi għalih innifsu wisq aktar minn kull ħaġa bħala il-qaddis. Isimgħu vers 3 għax jiena l-mulejla tiegħek il-qaddis ta' Iżrael is-Salvatur tiegħek. Bad vers 13 Vers 14 jgħid hekk jgħid il-mulej il-ħellis tagħkom il-qaddis ta' Iżrael. U ftit wara jien il-mulej il-qaddis tagħkom il-ħalliet ta' Iżrael is-sultan tagħkom. Ċertament Alla irid jurina illi hu bħala Alla huwa totalment differenti mill-ħolqien tiegħu. Merfuq fuq il-ħolqien tiegħu Plus ukoll illi huwa Alla pur ta' integrità u ret. Meta nitkellmu dwar dusija, jiġifieri Alla huwa isseparat għalih innifsu minn kull ħaġa oħra. Minn kull ħaġa oħra. Din hija dusija t'Alla illi meta nikkonsidrawha u ħafna nies meta jiġu wiċċ imwiċċ mad-domandi t'Alla u ċoe mal-liġi tiegħu. Liġi qaddisa tiegħu, liġi ġusta tiegħu, jitgerxu. U ma jkunux jridu jisimgħu iżjed għaliex jibdew jindunaw illi mhumiex sewwa ma' dan Alla. Alla hu qaddis u li allura jikkastiga id-dnub. Però hawnhekk Alla jibda biex jikkonforthom billi jgħidulhom la tibżax. Lex li għandna raġun li aħna nibżaw meta nikkonsidraw id-dusija tal għax nafu li aħna tant imbedin minnu. Tant ħadnija kontra l-rieda tiegħu. Però Alla huwa favur tagħna u jgħid la tibżax jiena ftejtek, la tibżax jiena ħobbok, la tibżax jiena ħlaqtek għall-glorja tiegħi. U dan il-faraġ kollu li Alla jagħtina appuntu għax jaf li aħna m'aħna xejn l-iftraq u rimiet. Meta nikkonsidraw id-dusija tal-Alla, tajjeb, rridu nżommu quddiem għajnejna 3 ħwejjeġ bażiċi importantissimi sabiex il-Alla nonoraw kif jixra. L-ewwel ħaġa rridu nirrealizzaw illi hemm dagħbien enormi, hemm firda enormi bejn Alla qaddis u l-bniedem mitnab. Waħda mix-xiljiet, waħda mill-akkużi li Alla akkuża anke lill-Iżrael bihom kienet meta qalilhom li intom ħsibtu li jien wieħed bħalkom. Li jien nagħmel ħażen bħalkom. Mentri il-profeta Ħabakkuk qallu lill-Alla, qallu inti għandek għajnek wisq safja biex tħares lejn ħażen. U ma tissopportix tħares lejn den. Qallu qaddis, aħna maħniex. U din hija l-problema. Għax anke l-istess profeta Iżajja jgħid ara qid il-mulej mhijiex hekk qasira li ma tistax tgħin. U lanqas widintu jekk tqila ma jismax. Iżda ħżunijietkom firdu bejnkom u bejn Alla tagħkom. U d-nubijietkom dawrulu wiċċu minnkom biex ma jismax. U din il-problema bażika tal-bniedem. Il-bniedem kull fejn hu f'kull pajjiż, f'kull żmien aħna inqasnieh l-Alla. L-Apostol Pawl jgħid il-koll dimbu u neqsin mill-glorja tal-Alla. Alla ħlaqna bħala il-bniedem tajjeb, ġust, għaref, qaddis u aħna żvijajna minnu. Din hija l-problema. Id-dagħbien issa il-firda, is-separazzjoni enormi li hemm bejn Alla u l-bniedem. Il-bniedem midneb huwa aljenat minn Alla. U Alla issa allura jobgħod il-midneb. Tiskandalizzawx ruhkom b'ċertu sens Alla jħobb il-midneb. U Ġesu tagħna dik l-istampa sabiħa tal-imħabba u rrida tajba ta' Alla lil midneb
dik l-istorja tal-liben prodigu illi wara li kalpesta jisem missieru u ħlielu berbaqlu ġidu. U dan ġieħ f'qalbu li għagġi mullura għand missieru laqaw. Missieru laqaw. U feraħ bih, u bisu, u għamil festa għalih. Għax dan ibni kien mitlu fl-istat. Kien mejjet raġaħar ħajja. U għallura dik hija iva, Alla iħobb id-dinja. U diġà tagħna prova kemm iħobb id-dinja billi talliba waħdin tiegħu. F'ċertu sens ieħor, minn hawn ma nikkontradixxu lil nafusna, Alla jobgħod il-bidla fis-sens li ma jsib ebda pjaċir fil-ħażen tiegħu. Anzi jopponi kull ħażen fil-midneb. Salm 5 vers 5 jgħidlek, quddiem għajnejk ma jiqfux il-kburin lil dawk kollha li jagħmlu l-ħażen, inti tobgħodha. Jew mhux xi qed ngħidha jien. Ix-xhieda tal-iskrittura u mhux darba jew tnejn Alla ma jsib ebda kost. Meta l-bniedem fil-ment b'ingratitudni tajjeb idur kontrih għax id-dub huwa ir-ribellioni tagħna, l-espressjoni tar-ribellioni tagħna kontra Alla. L-istess ħaġa Salm 7 vers 11 jgħid l-istess ħaġa. Alla huwa mħallef ġust u m'għaddab jew inkurlat għal ħażin kuljum. Il-dusija tiegħu, fil-dusija tiegħu Alla bil-fors irid jopponi lil min jopponih. U ma jistax japprova l-emil tiegħu. Salm 11 vers 5. Jifli l-mulej l-ġust iżda tobgħod ruħu lil ħażin u lil dak li jħobb il-vjolenza. Il-problema tagħna hija waħda ta' Alla huwa favur id-dusija u t-tjubija u r-rettitudni aħna qegħdin nagħmlu propjament il-kontra. Allura Alla ċertament mhuwiex se japprova lill-bniedem fil-ħżunija tiegħu. X-xirka allura, il-komunjoni, il-biberija li oriġinarjament il-bniedem gawda Alla, tajjeb, meta Alla mar ifittex il-bniedem wara li dineb u l-bniedem sema il-passi tal-mulej miexi fil-ġnien u l-bniedem minħeba. Il-bniedem ma jissapportix il-tusija tagħna. Ma jissapportix il-tusija tagħna. U allura din ix-xirka issa mhux biss hija miksura, imma da parti tagħna hija impossibbli aħna nirrestawraw lil nafusna. Għaliex? Għaliex m'għandniex dik ir-rieda tajba fina. Il-bniedem huwa mwaqqaf id-dnub, mwaqqaf. U allura jekk ma jkunx Alla li jiġbru u li jirrestawrah, il-bniedem huwa mingħajr tama. Il-bniedem fl-istat mitneb tiegħu m'għandu ebda interess illi jfittex il-Alla. Ħanispjega lil nifsi, m'għandu ebda interess ġenwin u onest illi jfittex il-Alla. Għaliex kull fejn ħarsu b'xi mod jew ieħor, il-bniedem irid iqim u jitkellem dwar Alla u huwa reliġjuż. Però ma jridx ikun jaf b'Alla veru. L-Apostolu Pawlu meta tagħna diagnosi, tagħna X-ray tal-qalb umana u tal-modijiet tagħna fir-Rumani 3 vers 10 jgħidilna bħalma miktub m'hemm ħadd tajjeb le lanqas wieħed. Ċertament naraw nies li jagħmlu tajjeb, ċivilment tajjeb, illi forsi għax jaqblilhom jew forsi b'motivi oħra naraw jagħmlu tajjeb skont il-grazzja komuni ta' Alla. Tajjeb, però ma jfissirx illi wieħed għax jagħmel emil tajjeb daqshekk huwa tajjeb. Ġesu qal siġra ħażina ma tistax tagħmel frott tajjeb. Ma siġra tajba tagħmel frott tajjeb. Għalhekk qed jgħidawek m'hemm ħadd tajjeb li lanqas wieħed, m'hemm ħadd li jifhem, m'hemm ħadd li jfittex il-Alla, il-koll ħarġu mit-triq. Kollha kemm huma ma jiswewx. Jispiċċa biex jgħid m'hemmx biża' Alla quddiem għajnejhom. Il-bniedem m'hemmx biża' Alla quddiem għajnejh. U din hija allura il-dilemma li ninsabu fiha. Nafu li mingħajr fi nafusna nafu li mingħajr Alla il-ħajja tagħna tispiċċa assurda bla sinifikat, tispiċċa bħala traċedja għal minn hekk. Għax inti tgħid il-bniedem mal-mew jispiċċa. Tajjeb? Le. Il-bniedem maħluq fuq xbija Alla jkompli jeżisti. Għal wara
Dik l-ewwel ħaġa. Dabien il-firda illi tifret il-bniedem minn Alla. Il-bniedem minn Alla. Però Alla wettaq rikonċiljazzjoni. Din qed tieni punt. Jekk jridu nonoraw lil Alla fi qdusitu. Jridu narfu li l-uniku mod li l-bniedem jista' jitressaq li Alla huwa permezz tal-medjatur uniku maħtur minn Alla nnifsu. Il-bniedem jipprova u jagħmel 1000 tentattiv biex jasal li Alla. Ma kollha huma futili, kollha huma inutli, kollha ma jiswewx. Għaliex? Għax il-bniedem irid jasal li Alla bil-kondizzjoni tiegħu jew kif jidhirlu hu li għandu jasal li Alla. Dik kienet il-problema ta' Kajin u bħalu qegħdin jagħmlu bħalu eluf ta' nies. Alla nersqu lejh bil-medjatur wieħed li huwa ħatar. Hemm Alla wieħed jgħidilna l-Apostol Pawlu. U medjatur wieħed bejn Alla u l-bnedmin. Il-bniedem Kristu Ġesu li tagħmlu nnifsu bħala fidwa għal kulħadd. Alla fi qdusitu jaf li l-bniedem ma jridx jersaq lejh, ma jistax jersaq lejh, ma Alla jresqu lejh. U jresqu lejh permezz ta' Ġesu Kristu. Għalin għat-triq, verità u ħajja, ħadd ma ġiet nissieħli permezz tiegħi. Appuntu, il-bniedem ma għandux lanqas huwa kapaċi jottieni li jikseb dik il-perfezzjoni illi bija inti tkun tista' tersaq lejn Alla. Però appuntu Kristu għalhekk ġie fid-dinja. Ġie biex jagħmel din l-introduzzjoni possibbli. Ġie biex jattwa il-rikonċiljazzjoni tagħna. Il-ħbiberija tagħna lura lejn Alla. L-Apostol Pawlu fir-Ruman 5 vers jgħidilna illi bi Kristu għandna dħul jew introduzzjoni bil-fidi f'din il-grazzja li fiha qegħdin u nifirħu fit-tama tal-glorja tagħna. Il-fatt li aħna qegħdin ingawdu l-grazzja tagħna, ingawdu appuntu bil-fidi fi Kristu Ġesu. Bil-fidi fi Kristu Ġesu. Ġesu illi bil-ħidma tiegħu fuq is-salib bil-mewt u l-qawmin tiegħu qarribna ma' Alla. Efesin 2:18 jgħidilna li permezz ta' Ġesu aħna t-tnejn ġifieri Lutu ġentili, tajjeb, aħna t-tnejn għandna tul b'spirtu wieħed għand il-Missija. Bibla ma taraf ebda mod ieħor. Ebda metodu ieħor kif wieħed jista' jersaq lejn Alla. Dan huwa skandlu kbir għad-dinja. Meta ngħidulhom dan. Ma skandlu kbir. Hija ereżija. Għax il-bniedem fi kburiti jaħseb li jista' jillapazza, jirranġa kif jidhirlu. Ħajr konna medjatur wieħed u wieħed li huwa effettiv milli 1000 li mhumiex effettivi. Litra l-Lut turina kif Kristu irnexxielu illi qarribna ma' Alla, illi jintroduċina fil-preżenza tal-Alla. Lut 10 vers 19 jgħidilna hu tibilli għandna l-fiduċja li nidħlu fis-santwarju bid-dem ta' Ġesu. Kif ħanidħol fil-preżenza tagħna? Kif? Bid-dem ta' Ġesu. Bil-merd ta' Kristu illi għalana bil-kruċifissjoni tiegħu. Bit-triq ġdida u ħajja li hu fetaħ għalina minn ġonflejn u ġifieri ġismu u billi għandna qassis il-kbir fuq id-dar tal-Alla ħaners u b'qalb sinċira bil-milja kollha tal-fidi iva. Bi-Kristu għandna l-konfidenza li nersu. U għandna l-weda li la darba nersu Alla jinqana. Alla jtina akkoljenza sabiħa. Appuntu għax qegħdin nersu skont il-metodu tiegħu. Illi jonora l-qdusija tiegħu. Għalhekk f'Iżajja il-mulej jgħid la tibżax għax jien fdejtek. Sejjaħlek bismek int tiegħi. Alla milna proprjetà tiegħu biex ngħidu hekk. Alla milna poplu tiegħu bid-dem bil-prezz li Kristu ħallas fuq is-salib. Vers 25 ukoll jgħidilna jien li nħassar ħtijietek minħabba fija. Ma niftakarx aktar nubietek. Il-problema mela hemm soluzzjoni għalija. Fejn id-dnub fixkel firet bejna u bejn Alla, issa Alla qed jgħid hawnhekk jien ħassart jew ikkanċellajt nubietek minħabba fija, minħabba l-unur ta' ismi.
ma niftakarx aktar id-dubiet tiegħi. U allura fil-tusija tal-Alla l-aħwa insibu raġuni bażika għala Alla li jħobb il-bniedem kellu ma jifrankajx l-istess sibnu imma jagħtiha lilna l-koll. Għalfejn Ġesu kellu jmut fuq is-salib appuntu biex jonora l-tusija tal-Alla. Biex jonora Alla ma setax jaħfer minna ma jkun hemm pattijat. Altrimenti l-mħabba tiegħu tiġi waħda sentimentali u kapriċċjuża u inġusta wkoll. Imħabba inġusta li Alla fiq tusitu jagħti tali Ġesu biex jonora il-ġustizzja tiegħu. Rumani 3:26 Pawlu jgħidha ċara u tont fejn li Kristu ingħata biex juri ngħid il-ġustizzja tiegħu fi żmien tissa biex ikun ġust u jiġġustifika lil min jemmen f'Ġesu. Għal jibqa' ġust fiq tusitu u fl-istess ħin jista' jiġġustifika, jista' jiddikjara lil midneb li jemmen fi Kristu bħala ġust. Għaliex Alla jlibsu bil-ġustizzja ta' Kristu, bil-perfezzjoni ta' Kristu. U dan huwa l-metodu tagħna kif hu qarribna lejh. Bħalma jgħid l-Apostlu Pietru li Kristu ingħata għalina, ingħata l-nubietna darba għal dejjem il-ġust minn flok l-inġusti biex irassaqna lejn Alla. Il-ġust minn flok l-inġusti. Dak li ma konniex kapaċi nagħmlu aħna, Kristu wettqu appuntu biex irassaqna lejn Alla. Il-tielet punt illi rridu allura nżommu f'moħħna meta nikkonsidraw it-tusija tagħna. Hija dik. Meta napproċċjaw il-Alla, ejjew napproċċjaw b'reverenza. B'reverenza, niftakru Alla minnu. L-alfa u l-omega, il-bidu u t-tmiem ta' kollox, mhux biss huwa l-ħallieq, mhux biss huwa omnipresenti u jaf kollox. Alla huwa qattis. U allura mal-ħabib tiegħi nista' niċċajta, però xi ħaġa li iddejjaqni ħafna. Ja meta nisma' ċajt dwar l-iskrittura, dwar weġ qaddisa. Hemm mandament wieħed mill-10. La semmix isem il-moral tiegħek għal xejn. Meta nsemmu li sem Alla, nsemmu b'referenza. U nafu dwar min qed nitkellmu. U meta nitolbu, niftakru qegħdin nindirizzaw il-petizzjoni tagħna u r-ringrazzjament tagħna lil Alla infinit fit-tusija tiegħu. Sikwit dan ninsewħ. U għalhekk nixtieqkom illi tiftakru għalhom. Meta napproċċaw Alla, napproċċaw b'referenza. Irridu nifhmu li t-tusija tiegħu denja li aħna mhux biss nirrispettaw li nħobbu lil Alla fit-tusija tiegħu, fil-ġmiel tal-karattru tiegħu. Jekk kien hemm xi ħadd illi ċertament kien bniedem ġust u kien ħajlok mudell għal sħabu li kien jafu kien ġob vera, fatt il-ktieb tiegħu jibda bl-ewwel sentenza net jgħid kien hemm raġel fart uż jismu Ġobb. U dan raġel kien perfett u rett, wieħed jibża minn Alla u jaħrab mill-ħażen, xi trid iżjed. Għandek għabel bniedem mudell. Bniedem li kellna bżonn pajjiżna jkun hawn nies bħal dawn. Vera perfett u rett, jibża minn Alla, jaħrab mill-ħażen. Ġobb kellu bżonn jitgħallem lezzjoni però. U Alla għaddih minn dik il-prova li intom familjari magħha, il-prova tal-mart, ħaddu ġidu kollu prattikament, tajjeb. U Ġobb kellu jirrealizza fl-aħħar mill-aħħar, illi hu mitneb. Ġobb 40 vers 3. Imbagħad Ġobb wieġeb il-mulej u qal wara issa kważi spiċċat il-prova tiegħu għaddiet. Tajjeb fl-aħħar net. U Ġobb tallem għal-lezzjoni. U jgħid ara jien ma jinxejn. X'nistgħu wieġbek? Il-qiegħed jgħid fuq fommi. Darba tkellimt u ma ntennix, iva darbtejn u ma nżidx iżjed. Ġobb prova jargumenta kontra Alla u protesta ma' Alla illi maqnix tal-iġrari u għax jiena nimxi fl-integrità ta' qalbi u ma naf b'xejn li għamilt ħażin għalfejn ġrali hekk.
Il-ħbib tiegħu wkoll baqgħu nikżuh u jgħidulu bil-forsa minn xi ħażen kemm taħwita sieħa. Ġob imbagħad jerġa' biex jagħmel aktar ċar fl-aħħar net jgħid fl-aħħar tal-ktieb jgħid jiena kont smajt bik b'widnejja jgħidu l-Alla, kont smajt bik b'widnejja. Konna ħafna fatti dwarek. Iżda issa raw għajnejja. Issa li għadda mill-prova, issa jaf min hu Alla fl-esperjenza tiegħu. Għalhekk nistmell li l-nifsi u nindem fit-trappu l-irmiet nistmell li l-nifsi. Il-famuża self-image li kollu nipritkaw illum. U self-love. Ġob xejn affaċċja fir-realtà. Il-dusija tagħna għal jiena nistmell li-nifsi u nindem fit-trappu l-irmiet. Forsi it-tali dikjarazzjoni laqqas biss nifmuha għalfejn qalek għax tant ninsabu il-bot mill-dusija tagħna. Tant m'għandniex forsi idea tal-dusija assoluta tagħna. Ġob qarreb ma' Alla permezz tal-afflizzjoni u l-mar tiegħu u sar jaf aħjar l-Alla fil-dusija tiegħu. Allura l-umiljazzjoni ta' nfusna, l-indiema, l-istqarrija ta' dnub, dejjem hemm lokom fl-esperjenza kristjana, dejjem hemm lokom. Ma nistgħux ngħidu li jiena ndimt 30 sen ilu u issa l-indiema ma tix toqgħod għalija. Il-Kristjan jingħaraf għax hu bniedem jgħix fl-indiema kontinwament. Il-ħin kollu. Jaf li kieku biex għal-grazza tal-Alla lejh ma jistax jissopravivi. L-umiljazzjoni ta' nfusna di tnixxi inevitabilment minn dawk kollha li jafu lill-Alla bħala il-qaddis ta' Iżrael. Jeħtieġ naħdmu fuq din ħaġa l-aħwa. Kemm bħala komunità ta' fidili, kemm bħala familji, kemm bħala individwi. Li aħna inħarġu li nfusna sabiex konxjament nifmu li qegħdin ngħixu fil-preżenza tal-Qaddis. Ġakob mhux hekk ġraru meta raqat fil-deżert u ġablata bħala mħadda raqat ħolom dak il-sellum li jaqgħat is-sema mal-art l-anġlu tal-Delejun Station stembaħ beża u qal din hija d-dar tal-Alla ma kontx naf. Forsi xumut minna rridu naslu għal dak l-istadju fejn nibdew nkunu konxi tagħna. Konxi tagħna. Volja inti tant bieżel u tant għandek x'tagħmel u tant tista' tinsab fid-deffa tax-xogħol. Taf li Alla huwa hemm. U dik hija impetu, dik hija motiv qawwi għad-dusija tagħna. Meta taf li qed tgħix fil-preżenza tal-Qaddis. L-anġli tas-sema għandhom raġun meta qalu s-smawiet u l-art ma mlija bil-glwa tagħna. Mlija bil-glwa tagħna. Ma ħafna minnha ma nafuhiex, ma nikkonoxxuhiex din il-glwa tagħna għaliex. Għaliex qegħdin jieħdu ħafna affarijiet for granted. Illa l-ambast tistanna l-maħfra tiegħu u daqshekk kuntent imma li nrawmu dik ix-xirka mal-Qaddis. Dik hija ħaġa wara. Għalhekk fil-tralluk jgħidilna la darba aħna qegħdin nirċievu saltna li ma tistax tkun imrejja, hija saltna eterna. Ħanuru gratitudni li bija nkunu nistgħu nagħtu qima l-Alla b'mod aċċettabbli. Ħafna Kristjani ngħidilkom jiena ma jagħtux qima aċċettabbli lill-Alla. Alla jirruftan, iwarraba dik il-qima. Ma jistax għalija. Għax jarsqu lejh bħalli kieku xejn. Mentri aħna ġejreġina fl-aħħar tax-xahar mhux vera. U għadin nagħmlu preparamenti kontra preparamenti. U protokolls minn kollox, ħaġa reġina. Fl-aħħar mill-aħħar hija bniedma bħalna. Imma x'ingħidu għall-ħalliet li sawwarna l-kol kemm aħna. Ejjew mela noffru qima l-Alla b'mod aċċettabbli b'reverenza
U timensa ġifieri li inti miġbu fik innifsek taf illi tinsab fil-preżenza ta' wieħed wisq wara minnek, infinitament ikbar minnek. Illi oġbu qalbek leħ iva, oġbu qalbek leħ, oġbu jagħmlek wild tiegħek. Iżajja il-pass li qrajna dal-għodu, 43 vers 7 jgħidilna li l-kull wieħed li jsemma bismi jiena ħlaqtu għal glorja tiegħi. Tissenti tissejjaħ Kristjan? Għalfejn Alla ħafirlek, għalfejn fdik, għalfejn dak il-ħajja tiegħek, għal glorja tiegħu. U l-glorja tiegħu rridu nesprimuha bil-mod kif inġibu ruħna. Dik it-timenza, dik il-manswetudni, dik il-modija ta' mħabba, ta' ħniena, ta' ħlewwa, ta' sabar, ta' razna fuq nafusna. U allura nixtieq insaqsina, kif għandha taffettwana t-tusija tal-Alla f'ħajjitna? Minn ġurnata għall-oħra, kif nistgħu nkunu affettwati? Meta jien nimmedita, meta jiena naħseb fuq il-tusija tal-Alla. L-ewwel ħaġa issir evidenti li huwa possibbli li jkun aċċettat qudiemu bil-merti deboli tiegħi. Anzi, merti ħadd minnha m'għandu. Fejn tidħol is-salvazzjoni ta' ruħna, ħadd m'għandu, anzi għandna dejn li Ġesu jgħallimna biex kuljum nitolbuh lill-Alla, aħfrinna d-djun tagħna. Għax qegħdin nakkumulawhom il-ħin kollu. U rigward dak li aħna nodduh bħala tjubija tagħna, għaraw x'kienet l-opinjoni ta' Iżajja dwar it-tjubija tagħna. Iżajja 64 vers 6. Jgħidilna sirna l-koll bħal wieħed imniġġes. U sewwa kollu tagħna sar bħal ċaruta maħmuġa. Il-koll nitbielu bħal werqa u ħtijietna bħal riħ ġorruna. Appart fil-grazza tal-Alla, l-bniedem m'għandux ta'. Dik l-ewwel ħaġa, ħafna minnha nasbillum kapaċi ngħidu jien Kristjan, għandi l-maħfra. M'għadniex nafda fuq innifsi x'nagħmel jiena u l-bqija, ma qiegħed il-fiduċja tiegħi hija esklusivament fi Kristu fis-sakrifiċċju tiegħu. Tajjeb, għandna bidu tajjeb. Meta nifhmu li Alla jilqana fil-maħbub ibnu. Jilqana mhux għax irresqu l-isforzi tagħna, il-prestazzjoni reliġjuża tagħna xejn minn dan. Għalli jilqana fil-maħbub ibnu. Apostlu Pawlu tallimha din-lezzjoni meta qal li jiena kellha ħafna biex stajt niftaħar bit-twelid tiegħi, biċ-ċirkonċiżjoni, bil-trobbija tiegħi fil-aqwa grupp reliġjuż ta' żmienu il-Fariżej. Rigward iż-żamba tal-liġi kont blaħtija jgħid. Ġifi kien, u infatti jgħid li għadda aktar quddiem mill-kontemporani tiegħu. Imma dak kollu li kien taqliħ għalija jżid jgħid. Jien nista' noddu bħala żibel biex nirbaħ il-Kristu. U rridu wasalna f'dik l-istadju li jiena ngħid jien ma nista' nofrilu xejn personali lill-Alla biex naqla l-maħfra tiegħu. Imma Alla tagħni b'xejn li bbisni bil-ġustizzja ta' Kristu. Il-perfezzjoni ta' Kristu hija tiegħi, Alla tajjeli. Dik l-ewwel ħaġa. Ma f'hekk dan huwa biss il-bidu. Għaliex issa minn ġurnata l-oħra rridu nħabbirku biex l-Alla inqimuh bħalma hu tassew. U għalhekk l-istudju tal-Iskrittura u l-meditazzjoni tal-Iskrittura huma importanti. Għaliex ngħidilkom li kollha kemm aħna għandna dijat żbaljati dwar Alla. Jekk għandna dijat żbaljati dwar Alla, ifisser li l-Alla ma nafuhx kif suppost. Fis-Salmi 103 vers 1 jgħidilna bierek il-mulejor tiegħi u kull mawġu fija ħajbierek l-isem imqaddes tiegħu. Meta jekk Alla huwa denju tal-qima tagħna, irrid inkun naf lil min qed inqim. Għad fadal ħafna x'niskopru dwar Alla. Salm 30 vers 4 ukoll
jgħidilna għannu l-mulej intom il-qaddisin tiegħu u faħru t-tifkira tal-dusija tiegħu. U faħru kontinuament b'emilna bil-diskors tagħna anke bil-ċelebrazzjoni tal-Idu tal-Mulej qegħdin nfakru t-tifkira tal-dusija tiegħu. Alla kellu jagħti taru lill-ibnu. Indendel mas-salib appuntu għaxu qaddis. U Kristu qed jerfa' d-nubietna fuq is-salib. U għalhekk Kristu qal Alla tiegħi għalfejn abbandunajtni. Kristu huwa l-ħaruf illi ineħħi d-dub tad-dinja. Irridu allura ngħidu ħsieb l-aħwa minn ġurnata l-oħra illi nrawmu fina din ir-reverenza lejn Alla. Reverenza lejn Alla. U ċoe illi nista' niċċajta u nkun leġġer dwar ħafna affarijiet però ċerta mhux dwar Alla. Mhux dwar Alla. Salm 89 vers 6 jgħidilna. Għax min hemm fis-sema naqs il-mulej, min fossu li tlallat jixbaħ lill-mulej, Alla tal-biża fil-laqat tal-qaddisin, kbiru tal-biża fuq daw kollha ta' madwar. Dan hu Alla tagħna. Meta Alla der u tkellem ma' Mosè fix-xari, fit-teżert tal-Midjan, l-ewwel ħaġa li qallu qabel ma tkellmu flimkien għandu inżal orb minn riġlejk. Għax l-art li fuq hija art mqazza. Għajdu li fejn fid-dinja, hemm xi art fejn Alla mhuwiex. U allura kull pass li nagħtu, jekk fraħal jew belt f'uffiċċju, il-forn, l-iskola, Alla hemm. U b'emili hija tinqim mill-Alla. Bit-tifħita xoftajja nqim mill-Alla. Kemm aħna konxi ta' dan. Dik hija l-isfida tiegħek dal-għodu. Aktar minn hekk, irridu wkoll insiru aktar sensittivi dwar id-dnub, dwar il-fallimenti morali tagħna. Forsi ħafna minna trajna tħallna f'ċirku vizzjuż li nerġgħu nirrepetu l-istess fallimenti. Għadek tikdeb, għadek tisloqlok dik il-kelma pastaza, għadek fl-immoralità, għadek irresponsabbli fuq il-post tax-xogħol. Għaliex? Għax il-dusija tal-Alla mhijiex taffettwana kemm sufa għadna ma tberraħniex għad ma ftaħniex qlubna. Biex bħal Pietru, meta Pietru ra l-emil divin ta' Kristu. Wara li qallu ixħed fuq in-naħal tal-lemin ix-xibka u taqbad. U Pietru qallu jinna l-lej kollu nitħabtu. Qallu ma l-kentek ħan ixħetak. U xħeta u ma stawx jitalla xbik bil-qabda kbira ta' ħut. Pietru xinra hekk, nixteħt għal kubdeħ dim Ġesu, għallu tbiet minni, mulej, għax jirraġa minnek. Meta Alla juri l-nifsu, automatikament aħna nsiru nafu l-istat mitneb tagħna. Xi ħaġa li Pawlu l-Apostlu jiddiskutija fit-tul fir-Rumani 7 fejn jiddeskrivina l-konflitt li kien hemm f'qalbu. Illi hu b'moħħu jaf li l-liġi tal hija ġusta, hija qaddisa, hija tajba, jixtieq jagħmilha. Għandu dik l-ambizzjoni li joġob il-Alla, però jara wkoll liġi jew prinċipju ieħor fil-membri ta' ġismi tiġġieled kontra l-liġi ta' moħħi u tjassarni għal-liġi ta' dnub li fil-membri ta' ġismi, ja miskin li jien, Pawlu l-Apostlu, bil-maturità kollha tiegħu, jgħid ja bniedem miżerabbli li jien. Qed jitkellem dwar l-esperjenza kristjana tiegħu, kien konxu tagħha. Forsi ħafna minna darb'oħra ngħidu x'qed jgħid hawnhekk. Ma nħossx hekk jiena, jekk ma tħossx hekk ħażin. Ħażin. Għaliex għax għadek ma tafx x'inhu kemm hu mitnebdnu. U għadek ma tafx il-kobor infinit tad-dusija tagħna. Ja miskin li jien min seħlisni mill-ġised tal-mewt. Pawlu beża, ma fl-istess ħin ikkonforta ruħu qal nirringrazzja l-Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Alla ma jġannix nittispraw u nitwerru biex ħallina hekk lampa stampa. Jurina l-qagħda reali tagħna
biex aktar u aktar napprezzaw il-maħfra. Biex aktar u aktar nkunu motivati biex issa li għala l-maħfra nimxu fil-biża tiegħu. Tajb l-aħħar ħaġa l-aħwa illi rridu minn ġurnata l-oħra vis-a-vis tusija Alla rridu nagħmlu għal-mira ta' ħajjitna illi nkunu naqblu mal-karattru tas-Salvatur tagħna. Għax id-tusija ta' Alla hija espressa aħjar fil-ħajja ta' Ġesu Kristu. Fil-ħajja ta' Ġesu Kristu. Kif aġixxa? X'qal Ġesu? Dak huwa l-mudell għalina. Pietru jgħidilna li hu meta bata ma jeddiċ, meta jruħ ma jgħarx lura, ma raħruħ fejn dak jagħmel il-ġustizzja bis-sewwa. U dan għamlu biex ħallilna turija jew eżempju biex nimxu fuq il-passi tiegħu. Ġi fl-aħħar mill-aħħar is-salvazzjoni ta' Alla tfisser illi min issa stess Alla jagħmilni nixbaħ il-libnu Ġesu. Dan huwa l-qofol tal-pjan tiegħu. Li Alla jkollu familja ta' nies illi huma konformati jaqblu ma' xbija ta' ibnu. L-Apostlu Pietru jgħid illi bħalma huwa qaddis dak li sejħilkom, Alla l-missieru qaddis u sejħilna bl-Evanġelju. Kunu intom ukoll qaddisin fl-imġiba kollha tagħkom, għax hu miktub, kunu qaddisin. Għax qaddis jien. Għalfejn għandu kun differenti ma' ħadd ieħor fid-diskors tiegħi, fl-integrità ta' qalbi, fil-karattru tiegħi, u ma nħallix id-dinja tasarni fil-mentalità tagħha, ma ktax nieqaf fis-sod. Għax Allu qaddis, u Allu missier, u Allu jixtieq li nkun nixbu. Dik hija. U allura la darba naf li l-tusija fija, Alla se jirrifletti l-tusija tiegħu fija, u se jagħmilha. Jien m'iniex kapaċi. Iva nuża l-mezzi tal-grazza fit-tal, bil-qari tal-iskrittura, bix-xirka mal-aqwa. Dawn l-affarijiet kollha jien, però huwa l-Ispiritu Santu li qaddisna f'aħna. Huwa l-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu li wellibna mill-ġdid, l-Ispiritu Santu wkoll illi jikkonformana ma' xbija ta' Sidna Ġesu Kristu. L-Apostolu Pawlu meta talab għal Tessalonikin jgħidilhom fl-aħħar tal-epistola tiegħu, jgħidilhom Alla taslima qaddiskom għal kollox. U Alla ħajqaddisna kollox. Beda qaddisna, diġà għandna l-maħfra, diġà ngawdu ġustifikazzjoni minn għandu, però qaddisna għal kollox. Għal kollox. Għalhekk Perpetwa u sħaba kellhom il-ħila anke imutu martri. Għax kienu jafu illi hemm dar tistennihom, hemm tama li ma tfallix. Altrimenti kullek li ta' nisborħ. Illi tfajla fil-fjur ta' ħajjita tibqa' stinata ħajdu hekk fidila l-insida kienet taf illi kollox huwa tagħha. Il-ħajja u l-mewt, il-wejx tista' u wejx ġej, kollox huwa tagħha. Għax hija Kristu huwa tagħha. U għalhekk u Alla li għalli qaddiskom għal kollox, jien nitlob l-ispirtu kollu tagħkom, ir-ruħu l-ġisem ikunu imħarsin blaħtija sal-miġġija ta' Sidna Ġesu Kristu. Kemm faddilna biex ngħixu? Xu snin ma nafux. Ejjew nagħmlu l-mira tagħna li faddilna kemm faddilna. Nafu x'inhi għat-triq li tgħotta għalina. Bħalma Ġeremija fitxu il-modijiet l-antiki għax dawk jagħtukom sliem. Dawk. U allura bħala Kristjan ma rridx inkun jiena wieħed traskurat, wieħed illi fella qattaqat fi ħabat ma jimpurtanix. Le, qed nara l-ħidma tal-grazzja Alla li qed jaħdem fiha biex iva jgħaddisni ħalli meta nidher fil-preżenza tiegħu ma nistħix. Imma nkun ippreparat u konformat ma' xbija tajba. Amen.
but